Raġel ta' 65 sena wara aħħar vittma tal-COVID-19 f'pajjiżna bl-ammont ta' mwiet issa tela dak ta' 570. Kaġunu tal-imxija fl-aħħar 10 ijiem kena 26 mewta. Bejn il-ħadd u tnejn instabu 175 każ ġdid bl-ammont ta' każijiet attivi issa jlaħħaq l-2331 tabbar ukoll li fiqu 236 persuna oħra minn 90 każ ta' COVID-19 li hemm fl-Isptar Mater Dei bħalissa 5 minnhom jinsabu fit-taqsima tal-kura intensiva. Intant minn din il-ġimgħa ċertifikat tat-tilqim u sebqa' neċessarju biex wieħed jidħol fir-ristoranti u snack bars. Mill-14 ta' frar imbagħad se titneħħa din ir-restrizzjoni għal bars, swali taċ-ċinema, teatri, gyms, ċentri tal-fitness, pools, spas u saunas. Tneħħew kompletament restrizzjonijiet fid-djar u residenzi privati tal-filwaqt li se jiġu estiżi wkoll il-ħinijiet tal-viżitaturi fl-Isptar Mater Dei. B'effett immedjat, tfal li għandhom bejn il-5 snin u l-11 sena u li huma mlaqma bisħieħ se jagħmlu biss 7 ijiem kwarantina u fil-21 ta' frar tonqsilhom għal 5 ijiem. Mill-ewwel ta' April restrizzjonijiet marbuta mat-tiġijiet se jkunu qed jinbidlu bi ftit kif in-numru ta' persuni li jistgħu jattendu għal tiġ bil-wifqa tela għal dak ta' 300 persuna imlaqma b'tiġijiet seated jibqgħu jammontaw għal 500 persuna. Dan ifisser li għal dan ix-xahar u għax-xahar id-dieħel it-tiġijiet se jibqgħu bir-restrizzjonijiet.